Is-sena li għaddiet l-Istitut Għas-Servizzi Pubbliċi ħarreġ ma' 6,200 uffiċjal pubbliku fl-400 korsi li joffri bisħubija strateġika mal-Università ta' Malta u mal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Istitut Għas-Servizzi Pubbliċi lejliet li tiġi fit-tmiem għall-ġimgħa s-Servizz Pubbliku tnediet is-sena akademika l-ġdida filwaqt li nagħta rikonoxximent b'mod virtwali lil aktar minn 500 student li gradwaw. L-Istitut twaqqaf fl-2016 u minn dakinhar l-hawn ħarreġ eluf ta' uffiċjali pubbliċi, tant li gradwaw mal-1160 uffiċjal flimkien mal-500 li gradwaw il-ħames. Is-suġġetti ivarjaw fosthom ix-xiri pubbliku, customer care u amministrazzjoni. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar qal li meta jħares lejn is-sena akademika li jmiss, irid li dan l-istitut jilqa' ħaddiema ġodda, iħejja ħaddiema li diġà qegħdin fis-servizz pubbliku u jiftaħ l-orizzonti ta' ħaddiema li jridu javvanzaw. Din is-sena hija sena ta' konsolidament tat-tiġdid kollu li sar f'dawn l-aħħar 7 snin fejn jidħol is-servizz pubbliku. Konsolidament ta' tiġdid li qed jagħti l-frott tiegħu, huwa ċar li qed jagħti l-frott tiegħu f'kull qasam u mhux inqas fl-IPS. Waqt l-istess konferenza ġiet inaugurata librerija ġdida fl-Istitut Għas-Servizzi Pubbliċi. Il-Kap taċ-Ċivil spjega li l-esperjenza fl-aħħar xhur minħabba l-imxija ħarġet fid-der il-ħtieġa li jinħoloq spazju biex jikkumplementa x-xogħol li jsir mid-dar, iżda mhux biss. Qed noħolmu qed naraw li nibbażaw ħafna fuq ir-riċerka u allura lek dawn ir-riżorsi tal-librerija ta' online li qed niftħu u iktar minn hekk iktar milli r-riċerka it-traineeship jiġifieri li aħna l-istudenti noħduhom mill-Università meta jkunu għadhom għaddejjin fil-korsijiet tagħhom intuhom it-training hawnhekk biex anke jduqu s-servizz pubbliku biex jirqituna r-riċerki li jkunu qed jagħmlu, imma iktar minn hekk ukoll irridu noħolmu wkoll li xi darba dan l-istitut ikollu l-istudenti tiegħu li jkunu qed ifittxu karriera fis-servizz pubbliku.